Għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna, il-paga medja qabżet l-20,000 € fis-sena. Din iċ-ċifra toħroġ mill-Labour Force Survey li għamel l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika matul it-tliet kwart tal-2019. Fil-fatt f'Settembru, il-paga medja laħqet l-20,033 €, żieda tal-fuq minn 4,100 € jew 26% meta mqabbel ma' Marzu tal-2013 taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista. Minkejja l-inflazzjoni din is-sena kienet 1.6% aktar meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, il-pagi xorta għolew b'4.8%. Dan b'kuntrast għall-aħħar sena taħt l-amministrazzjoni preċedenti fejn il-paga medja qolet biss b'1.9% minkejja l-inflazzjoni kienet laħħaq 2.4%. Il-Labour Force Survey juri wkoll li bejn Lulju u Settembru li għadda ir-rata ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol f'Malta telet għal 74% li hija ogħla mill-medja Ewropea. Dan tfisser żieda ta' 13 punti perċentwali mill-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Din hija l-ogħla rata li qatt tirreġistra f'pajjiżna f'dan il-kwart mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Ta' min jinnota kif taħt amministrazzjoni preċedenti pajjiżna kellu rata ta' impjiegi li tammonta għal 5% inqas minn dik tal-Unjoni Ewropea. Distakk li l-esperti kienu qed ibassru li ser jibqa' għal 20 ta' snin. Madankollu dan id-distakk inqaleb favur pajjiżna taħt gvern Laburista. Fil-fatt fit-tliet kwart tas-sena l-impjiegi komplew jiżdiedu, tant li ntlaħaq rekord ta' aktar minn 255,000 persuna jaħdmu, żieda ta' kważi 82,000 persuna jew 47% fuq l-2012 u li kważi kollha kemmi tolqot lill-impjiegi full-time. Permezz ta' dawn iż-żidiet fl-impjiegi, ir-rata ta' qatt waqgħet għal 3.4% fit-tielet kwart tal-2019, meta fl-istess żmien fl-2012 kienet 6.3%. Fost l-aktar li bbenefikaw miż-żieda fl-impjiegi kienu n-nisa. Fil-waqt li qabel il-bidla fil-gvern 44% tan-nisa kellhom impjieg, dan il-proporzjon issa tela għal 63%. Din ir-rata ta' qatt hija l-anqas rata ta' qatt għal dan il-perjodu mindu bdiet tinġabar din l-istatistika għal Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.